Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal dil-podcast tal-lum, flimkien miegħi għandi Clint illum. Grazzi Clint għal il-qajt l-istedina tiegħi. Nirgrazzjak l-istedilni. Mela Clint, daqsxejn introduction fuqek. Daqsxejn introduction fuqi. Għal min ma jafnix, I'm quite kif taqbattajt nista ma naqmux ħażin. Sija fuq TikTok, sija imma ġeneralment nagħti my political contributions. Nipprova nkun qed inwassal il-messaġġ li ħafna forsi jiddejqu jgħidu miġifieri. U mbagħad issib xi ħadd daqsxejn sfaċċatu vokali bħali, bħalma xi ħadd takkużani dalgħodu ma tafx x'inhi mistħija. Li bażikament mbagħad litteralment ngħid dak li jkun hemm bżonn jingħad. You know ġifieri, ma nitkellmu dejjem on a political spectrum ġifieri. Tħalt għalija mhux għax għandi xi ambizzjonijiet imma rajt wisq nies politikanti posers li qegħdin hemm ishom for the career politicians, you know, ġifieri u da, career diġà għandi, ġifieri m'għandix bżonn nkun politikant, so to speak. Però nipprova nkun kemm jista' jkun vokali ħafna fuq il-xus li kun jaħarqu qed jaffettwaw lilna. Fil-verità inti sekket ħafna nies jaqblu miegħek għax eżempju mux dejjem naqbel miegħek, imma ġeneralment naqbel miegħek, jiġifieri jsekket tagħti l-leħen lil dawk in-nies li ma jistgħux jesprimu ruhom. Voice of the voiceless, so to speak. Għax il-problema hi meta inti qed tidħol fil-sistema politika, isek għandek textbook li tittimxi miegħu. Tifhem kif saret illum għalhekk career politicians daw ġifieri għandhom imaginary sheet li tittikja, tittamilek, tittidirek, tittippożajek, ħafna minn dal-affarijiet. U cardboard cutout politicians bażikament, man ġifieri. Jien ta' xed nara minn dejjem insomma kienet hekk il-politika toħloq diviżjoni fil-popla xi fil-verità aħna qegħdin ngħixu ġol istess pajjiż u rridu nimxu flimkien għall-progress mhux dak jgħidlek l-ieħor jgħidlek u ma tagħmilx hekk moqda. Hija dik ara il-politika Maltija hija waħda tribali ħafna, ġifieri. Iktar ħarsu li politika bħala reliġjon. It's worse than that. Għax reliġjon, probabbilment reliġjon jgħidlek jien naf tikolx laħam l-erba' il-ġimgħa, xorta tispiċċa tikol laħam l-erba' il-ġimgħa. Imma jekk inti mbagħad l-argument fanatiku tal-futbol, ħares jien naf faħħar tim ieħor pereżempju, u l-politika f'Malta sfortunatament imma qed tinbidel. Ġifieri, rajna ġifieri shift kbira fl-aħħar elezzjoni, kemm tal-MPs u kemm tal-elezzjoni ta' 2022. Numru kbir ta' nies li jastjenew jew ma vvotawx jew ħassru l-vot telaf mod sostanzjali li għamel differenza kbira. Mhux ngħidu 2000 vot, qed nitkellmu kważi 100,000. You know, it's no joke. Ovvjament imbagħad issib li il-partiti żgħar li kif biex ħadd nipprova nsib il-kliem eżatt biex inti you capitalize on it, tikkonnektja ma' dan nies li mhux qed jivvotaw għax hemm raġuni għala. Most of it is they are disillusioned, ġew disillużi bis-sistema politika f'Malta ġifieri, u ma tihomx tort. Allura jiena isni bekk deċidejt u mbagħad rajt iktar xi ħadd viċin speċi ta' ma' daw. Strictly speaking iktar ġejt magħżul milli jiena għażilt xi ħadd jiena ġifieri. Imma minn hemmhekk imbagħad bqajt nagħti il-political contribution tiegħi min il-ħsibijiet tiegħi għax fl-aħħar mill-aħħar tifel normali hawn, bniedem normali. Naħdmu average Joe man. Naħdmu kuljum. You know, eżatt. Tifhem jiġifieri diki. L-istorja tiegħi hija waħda pjuttost
rich f'esperjenzi, għamilt ħafna affarijiet differenti, kif konna nitkellmu l-ewwel darba li ntqajna. Jena, strictly speaking, għara ta' 19 tħalt naħdem fis-sales, għadni namela sissa, ġiviri. Pero, isu dem kien, għalkem dem rajt okkupazzjoni ta' sales, kien hemm fragmented parts fi għamil ta' affarijiet oħrajn jien, ġiviri. Fostom ġiviri ħdimt bouncer security paċevil 2011-2012. Ma kienx spell twila ħafna ġiviri, ma dik kienet waħda minn dawk l-affarijiet li għatħan għamela jekk mhux għax għandi bżonn il-flus jew I'm desperate for a job, għatħan għamela l-esperjenza. Can I cut it, yes or no? Dik kienet il-da. Mbagħad ovvjament tħalt very well, għax dak iż-żmien kelli isja obsession ritt b'xi mod forsi jirnexxieli fil-boxing u fl-MMA. Pero l-problema kienet li bdejt tar twisq. Ġiviri by the time li bdejt isni nħuħx ismu. U rajti xi oħra, kien hemm qatt ma sibt coach li jistgħod miegħi jgħid li isma' ħanqod miegħek ħanaħdem miegħek. Dik ma sibtix. Li probabbilment barra kont issiba, allura sib dik is-support. Mbagħad isek tibda taqta' isek tibda tgħid isma' fl-aħħar mill-aħħar qed ngħix il-familja, ġifieri. Law il-papa. So, u le, għax qatt ma ara jiena ta' 1920 kont naħdem fis-sistema tal-lukandi għaw konna nbijaw it-timeshare l-Ingliżi għaw l-turisti biex nifhom issa qed bih proprjetà biex ma qgħodx nidħol ħafna fiha l-sens not a subject to be discussed as such. U in consideration li kont nagħmel ġifieri inti fis-sejs taqla l-flus. Ġifieri rajt il-flus żgħir ħafna jiena, ġifieri ngħidu 2003-2004. Konna ndawru, sajra ma konx dak iż-żmien kont għadni inesperjenzat, konna ndawru 300-400 Maltin fil-ġimgħa. Astja. Maltin. Għax tbieħ tnej, għandek 10% ta' jinnaf il-prezzijiet they range between 5 to 8K u għandek isu dejjem dik il-ħaġa konsistenti. Mbagħad ovvjament il-problema kienet dak ix-xogħol I got at the beginning of the end. Wasalt at the beginning of the end. Li kieku kont fl-80s, per eżempju, l-ostra, ħafna nies faru fl-80s. Naqas da xogħol. L-Unjoni Ewropea fottiet it-timeshare f'Malta, mhux Malta biss ġifieri ma kull fejn ma missed dik l-misħul tal-Unjoni ġabet affarijiet tajbin u ġabet ħafna affarijiet ħażin. Ħażin. Ħafna mill-affarijiet ħażin. Ovvjament dan bħal kollox għandek il-yin-yang, imma by balance iktar 80-20, 80 ħażin, 20% tajjeb. Imma insomma, anyway, man. U għatnajja jek ġivijax, ironikament, fit-2010, kont ukoll università, kont qed nistudja kors tal-liġi wkoll. Dilġi ma' cover jgħajta ironikament fuq wieħed mill-videos li tal-live streams. Ovvjament kif rejt li jien għandi ċertu sadak iż-żmien kont għadni daqshekk polarizzat kontra daqskemm jien illum kontra l-Unjoni Ewropea. Imma l-mument kif waqt tutorial li tkellimt kontra l-Unjoni Ewropea, qabżu fuqi. Ġejt immarkat literalment. Ovvjament kien hemm konsegwenzi ta' ma ħalli ma Ġviri studjajt il-liġi, inti? Iwa, mill-sentej, imma mbagħad minn hemm bdejt nara. Ġiet ħadd fil-Kostituzzjoni ta' Malta. Infatti constitutional law kienet. Constitutional law. U kon naf kienu ħadd mis-suġġetti favoriti tiegħi constitutional law. Għax infatti waħda mhux teżi, teżi iktar tard. L-eżami jew ta' x'ismu jgħidlek li titgħażel. Kienet u kont kellimt eżatt il-mistoqsija se x'kienet ta' ġifieri tal-eżami ngħidlek wait. Imma kont kellimt fuq il-Bill of Rights tal-Amerika. U speċifikament kellim fuq il-The Pursuit of Happiness. Kif l-Amerikani għandhom il-Pursuit of Happiness enshrined in their Constitution li xi ħaġa għalija minn formula vol jagħmluha fis-17 something, ġifieri. It was very much before its time, ġifieri inti bħala individwu għandek id-dritt li tfittex what makes you
Man, what makes you happy? For lack of a better word. Fil-Kostituzzjoni tal-Amerika, per esempio, mill-bidu kienet li inti tista' tipprattika liema reliġjon trid. It was very fair. Bla impedimenti, ġifieri. Bla impediments, for sure. Però xorta, inti taħt so to speak, taħt tindirizza li hemm xi ħaġa għal aktar minnek fuqek. Ġifieri minn hemm we the people, u l-ewwel waħda kienet God, bażikament. Issa mbagħad tifhem inti bih b'God dik tuħu fl-aħħar magħhom huma fatti kienu Protestants, ġifieri l-ewwel da. Ovvjament imma l-Amerika fem li kien esperiment. Għandek l-ewwel net kellek in-nies tal-lokal li daw ġifieri bażikament ġew pretty much devoured ġifieri. Imma mbagħad kellek influenzi differenti u ħafna ġifieri kellek l-Ingliżi, kellek il-Franċiżi, kellek id-Dutch. L-ewwel settlers kienu Dutch. Infatti New York kienet New Amsterdam. Mhux New York, New York wara ġiet. Mbagħad ovvjament kellek l-influss tal-Irish, l-influss Taljan, l-influss Ġermaniku, l-influss Pollak. U letteralment isek bat l-Ewropa u ħadd portion minna u tfajta. Illum għandek dak li għandek illum. Ovvjament huwa fragmented ħafna l-United States. Imma dini il-problema għaliex meta inti tipprova tapplika il-konsept ta' l-Istati Uniti f'xi ħaġa bħall-Ewropa ma tistax inti l-Ewropa tant huwa kontinent antik. Ebda minn Malta, l-istorja tagħna goes way back man biex ovvjament issa nillidjaw għal xi ħaġa iktar ta' saħħa tal-laħam. It goes way back u ġifieri inti diffiċli mod jiena mort ġo pajjiż ieħor orrejt mela ħanobdi mal-liġijiet ta' dal-pajjiż għax m'hemmx option oħra, fis-sens jiena ġejta għax irid opportunità aħjar. U mbagħad kellek nies minn bnadi oħra li qed jifhmu bħalek bil-fors, imma altru inti mor ġo pajjiż li ilu stabbilit u tipprova tibdlu. Tibdlu eżatt. Ma tifhem dik li provat tagħmel aħbex ta' unjoni ġifieri will never work. Għax anke aħna l-problemi li għandna aħna mhux il-problemi li għandhom l-Iskandinavi. Tifhem fejn għandhom ixxu ta' kesħa, aħna għandna ixxu ta' sħana. And vice versa, ġifieri ma tistax inti kif taqbad kif għamlu a uniform solution for all. Parti minn hekk għandek issa dil-biċċa tax-xogħol li qed tinqala issa tal-gwerra tal-Ukrajina li aħna m'għandniex għalfejn nidħlu fiha. Tmiss il-Kostituzzjoni tagħna jekk għanqogħdu nippokjaw. Ekki. Prova fhem sajan il-di ilha beħsieb daw dejjem Hegelian dialect tissejjaħ. Mela noħloq il-problema jien. Biex, reverse. Irrid nimponi soluzzjoni. Mela noħloq problema biex inti bħala l-poplu qed titlobni soluzzjoni u ndaħħal is-soluzzjoni li rrid in the first place. Ġifieri bħal ma daw, bażikament di tal-Unjoni Ewropea li kieku hemm nies diċenti leaders, bdaw l-għanna aħna ġifieri. Imma hemm pereżempju Viktor Orban li huwa kontra l-gwerra. Ġifieri qed jaħdem għall-paċi. Meloni tal-Italja kemm l-istess. Ġifieri aħna nistgħu nieħdu isma' why should we go with the herd? Mhix tara mitzola tgħid. Iwa. Ara kemm mhux hekk. Issa dimmini men. 99% qasbis qrat il-ktieb ta' Sunzu għax l-ewwel ħaġa li tgħidlek inti tittarma biex taħseb għall-armamenti jekk tiġi attakkat, mhux m'għandna xejn hawn Malta. Rajtu dak il-messaġġ li rċivejt jiena tal-helikopter ħadd ma jrid isu. L-ewwel nies seasoned, da inti jekk inti inti ħad tidħol fil-ġlida mar-Russi f'ġieħ il-Madonna. Jien li kieku hemm threat imminenti li da ddeċida jaqbad jinvadina, mhux kif qed jgħidu huma. Poke the bear, so the bear reacts. Għax dik kienet is-sitwazzjoni ta' Putin, ġifieri. Poke the bear till he reacts, għax tippretendi. U barra mnies ġifieri kif titkellem hekk, ma favur Putin, le, jien favur neutralità, favur maħdux sides. Eżatt. L-iktar forsi nibatu medics għall-għajnuna ta' Red Cross. Tiqaf il-gwerra u nistgħu nibgħatu kemm iridu għajnuna. Anke jien volontarja niġu biex jerġgħu jibnu mela le bil-qalb kollha. Imma qed naħdmu bil-paċi, issa we're trying to rebuildu. Għax in-nies hemm barra ma jifhmux li l-gwerra hija money making machine. Of course. Għax bil-fors hemm interess ta' xi ħaġa. Military industrial complex, that's why they want this war.
bħal tal-Vietnam, it was never meant to be won or lost, just to be maintained. Biex tibqa tippompja l-war machine kollu għaddejja. U issa b'99% jekk tinqala dil-biċċa tax-xogħol, l-ekonomija tal-Amerika tispara l fuq. Mhux hekk. U aħna ħanġu f'reċessjoni ta' Kristu. Mhux hekk. Għax dik li mhux qed jaraw in-nies ukoll. Apparti minn hekk aħna nistgħu nagħmlu l-Kostituzzjoni tagħna tgħid li aħna nistgħu nagħmlu armamenti biex niddefendu ruħna, mhux biex nattakkaw. Jiġifieri hemmhekk naqbel jiena li ninsaħħu l-armata u nagħtu r-riżorsi. Jiena li nibattu tfal tagħna l-gwerra l-Ukranja jew whatever xi ħaġa parteċipi le. Imma li pereżempju tintroduċi lieva għad-disċiplina, ma inti bil-forsi tużal lieva biex tibgħat in-nies biex jiġġieldu. Tagħmel lieva pereżempju fejn jkun hemm iktar disciplina għax bekk qegħdin rampant il-kriminalità non-stop ġifieri f'Malta saret. Inkluż żgħażagħ Maltin sfortunatament. Imma parti minn hekk, inti qed tinvesti f'the next generation, jitraw b'naqa spina biex niftehmu mhux kulħadd għandna snowflake, nittifhem u kulħadd iħossu entitled. Imma apparti jekk tista' tdaħħal affarijiet pereżempju sa ta' snajja. Inti tkun lieva, all right, yes, you're still gonna do, so to speak, soldier drills, però mbagħad flok inti qed tagħmel affarijiet jennaf how to engage. Il-barik suwek qabel il-soldati kienu jibnu. Mela, mux hekk mela. Bat għandek eżempju il-problema li għanna u koll ma' standard ta' soldat għawek, ġifiri jekk inti tista taqbatu tidħol meta trid. Ġifiri, m'għandhomx IQ test u affarijiet oħra, ġast jaqbad jitfakar. Hemm xi ħaġa element ta' physical li tittamel. Ejja, physical, ovvjament. Pero it's very, fis-sens, mux daqsek mux strikt ħafna. Ġifieri. Jew għall-inqas jekk daħħalt fl-armata, tihom tip ta' edukazzjoni jew xi ħaġa biex ikunu jistgħu jimprovjaw iktar. Hemm ħafna fejn jista' jsiru. Jew nkella jiena irid dan hawn ħabba cyber warfare u affarijiet oħra. L-ewwel ħaġa li rridu nindirizzaw jew forsi narmaw fleet ta' vapuri għax aħna mdawrin bil-baħar. U għanna l-ikbar territorju ta' baħar. Drones, technology u ground to surface to air. Yes. Nistaw id-raman nix aeroplani u affarijiet oħra, ġifiri surface to air nistaw. Basic old school ship on ship war, fil-sens. Efem, hemm sistema li kienet ħadmeta General Dynamics li kienu. General Dynamics jew Boston Dynamics? Tar-robotika? Le, General Dynamics. Mela rajt. General Dynamics kien ħadmet dar robot li jispara 40 target f'daqqa. Ġifieri, target 40 u jkun jaf minnu l-għadu u minnu kollox. Ti qed rajtu Terminator? Le, mhux kollha għax l-ewwel wieħed. One or two, l-oħrajn ma rajthomx. Lemmet noqorbu ġifieri. Cybernet. Jeez, Skynet, sorry. Skynet, lemma fajt dak li aħna l-ġurnata hija jew. Fantaxjenza u inti tara għara bie kont qed nara għandekun il-Korea. Għandhom robot qed jagħmel taekwondo men. Programmar literalment. U jbeltek, qed jagħmel taekwondo dal-robot men. Ma tistax tele-robot żgur. Ara, li finta bniedem bniedem ma jista' jżarmaħ, ġifieri dika. Rajtu dak ir-robot li qed jaħdmu fibers u jitċaqlaq bil-hydraulics. Pompa daqs il-qalb tal-bniedem, kollox menna. Ma jidirx endoskeleton biex niftiħmu hekk tal-ħadid. Jidir bisu bil-dajja. Bil-muscles u hekk. Impressjonanti. Yes, and it's scary. Għax iktar b'saħħtu mill-bniedem, press li huwa karbon. Mhux hekk. Imma again kif qed ngħidlek, I'm sure li hemm tip ta' magnetism kif tiddizattivaħ. Ovvjament. Palma ta' darba minnhom rajt jekk pereżempju robot jgħaddi minn bejn żewġ magnets kbar. Screwed. Bil-fors. Ġifieri, jiena naħseb dal-dax fin-natura tiegħi jekk hemm problema naħseb soluzzjoni. Ġifieri if it comes to it, għax din mhux qed titkellem xi ġlieda fair, fejn għandek jien naf mitruħ kontra mitruħ. We all know what's at stake. Il-gwerra llum m'għadix kif kienet jien naf. Nasmit senilu ma kienet ferta fil-verità femni. Il-Russja kemm hemm nies hemm il-qaħbeġ men. Balla nies men. U hemmhekk il-problema din li ma jifhmux. Il-mentalità tagħhom. Fimt? Din li ma jifhmux da mhux ara ma taħsibx li l-Russja fragmentata
kif aħna ta' ġifieri ir-Russi m'hemmx jekk ir-Russi tiġi attakkata, jekk hu komunist, jekk hu faxxist, jekk hu whatever. In-nies għax they've been through a lot mal-ġenerazzjonijiet u huma back tough fil-moment u għandna anke t-temp tagħhom. Issa don't get me wrong, jiena ma misfel għal-ħadd. Ġifieri da fl-aħħar mill-aħħar l-hekk intu mannu jienu man, it-tnej ġiex tu fissa għandna, issa mbagħad inti għandna jekk inti mdorri fis-silġ, jiena nisfidak trenja fix-xemx kif nitrenja jien mbagħad. Forsi ma nħilux vera s-silġ tiegħek, minti tiflaħ għax-xemx tiegħi. B'x'inti mbagħad fimt tuża l-għodda li ġejt fiħint. Ismani, il-Russi til-fusor ma fil-lent kienu. Muxek. Għabbas kesħa, ġifri xorta. Xorta, tilab kontri, muxek. Il-Finlandizi iktar. Iktar. Kesħa. U għem tal-Latvija taffe. Tal-Latvija u kol. Il-militar taħħom tal-bliħ. U għed mill-iktar military, biex taħdi fil-militar taħħom, u taħħom għed mill-iktar jibes, ġiviri. Pero naħseb ma kellux rizorzi ta' armi Putin u ħaseb li ħajrbaħ kif ġipu laħaq. Dik waħda minnhom għax kieku kien territorju. Ejwa, kieku kien infatti ma jridx jieħu iktar territorju semmi li tieqaf. Għax ma jitkellem issa. Għax ma jridx l-armamenti wara l-bib tiegħu. Eżatt. Issa x'għamlu? Ħajjagħmlu l-ikbar bażi Rumanija. They vilified him, man. They vilified him. They kept on poking the bear. Din iftakar Nigel Farage jgħidha fit-2008-2009. U għala, għax bil-fissazzjoni u bil-brainwash, jekk hemm xi ħaġa nistgħu nqablu man-Nazi u għall-Unjoni Ewropea, issa. Dak l-istess brainwash. In-nies li hemm ġifieri, dik l-ossessjoni li bil-fors hekk irid nagħmel. And they thought they're going to take on the world. Kieku tgħid jinnaf ramaw l-armamenti jinnaf bħala difiża rajt nifhem, ma mhux jisma' qed narma l-armamenti għalik ta' Mux jekku. U da huma kisru it-Trattat ta' Minsk, men. Għax di, il-mainstream media għat ma jgħidu, it-Trattat ta' Minsk kien. L-Unjoni Sovjetika. Provajt nispjegar il-podcast l-oħra. L-Unjoni Sovjetika iż-żarma mill-militari tagħha. Nuklear. Bil-pattur kondizzjoni il-NATO ma terġa' qrib biex ma niġi kwotat ħażin. ċertu eżatt fejn ma nafx. Imma daw dejjem ma snin dejjem jorbu, sakemm issa ovvjament imbagħad. Zekol dejjem. Qed tifhem ġifieri. Biex ngħidu kollox in-NATO mhux qaddisin għax attakkaw il-Bosnia kienu ġifieri. Tibda tara x'għamlet in-NATO, aħna qogħdu nlabu bil-preferenzi. Ġifieri il-NATO u l-Amerika, ġifieri u membri stati tal-Unjoni Ewropea u Franza u l-Ġermanja. X'mamlux ma kolonizzawx dawn x'mamlux ħajd lili. Għadux noqogħdu nippruvaw nidru tal-isbieħ. Ġifieri biex niġġustifikaw il-ħażin li rridu nerġgħu nagħmlu. Għax dik li da. U kif qed ngħidlek għandek bunch of them għax taħwa xi dieħla di. They are puppet politicians, they are placed there. Mezzola, von der Leyen daw mhux huma tieħdu għam id-deċiżjonijiet. U hija l-impressjoni li nieħdu li huma tieħdu għam id-deċiżjonijiet. Hemm nies warajhom. Darba ċajta Mirko għalli ma tgħidix. X'ma ngħidix. Dak 100% kien hemm xi jarba fis-sakra, qalu qabdu xi ħadd li hu miġnun biżejjed u tafgħu l-mezzola għallem. Le forsi ora, ma she knew how to play the game tagħhom. Ta' ma se jfux ħadd bħali President tal-Unjoni Ewropea. Le, mhux ovvjament. President taf kemm President hemm? Irid ikun xi ħadd li tifhem, ġifieri. That's the situation we're in. U daw ma affarijiet pressanti issa jiena mhux qed l-Lion Nationalist qasil laburist ġifieri l-lum il-ġurnata. I could give two shits about any of them. Yeah, fuck them all. Memx da, men. U bħalek hawn ħafna. Iwa puntu. Allora inti tipprova tagħmel kemm jista' biex isma' kif qed taħseb inti ma kien qed naħseb bħalek. Qed tifhem x'nistgħu nagħmlu dwar li biex taxxu believe me hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu, Nistgħu nagħmlu ħafna. Kieku jkollna t-tielet partijiet li jirraġuna bħalna, naħseb li jkun nistgħu nimxu ħafna. Ħasabu għal diffiċli għax nispiċċaw kif ġara Ġermanja issa,
l-AFD, talat l-AFD. L-AFD ma rridux il-gwerra, ma rridux il-Ġermanja tidħol fiha. Naf li ma rridux il-gwerra. Dak u il-Reform UK fil-United Kingdom, ġifieri. X'ġara? Reform UK tellaw ħafna seats, ġifieri daw literalment. Ma x'kien hemm problema bħala. Għax inti xorta kien hemm dawk li vvotaw, ġifieri għalkemm ikun hemm it-tielet partit, vera, ikun hemm it-tielet partit, imma ħadd tispiċċa f'punt ta' coalition. Issa jekk tkun qiegħed f'coalition, mela fejn naqblu, għarrej fejn naqblu, ma fejn ma naqblux ħajkonna problemi, ma stax fil-veta tagħmel soluzzjoni sħiħa. Jelli kien għalija titfa' bniedem wieħed jaf x'inhu jagħmel for a term of 10 years, u f'dak il-10 snin tnaddaf minn dal-Amerika. Imma l-Amerika again għandek 2 terms ta' 4 years u 4 years, xorta mhux biżejjed. To affect real change trid almenu 10 snin, man. You know, għandek viżjoni u ħana applika dil-viżjoni. Għalkemm ma naqbilx ma kollox ma Trump, ifhem. Trump. Għamilna affarijiet tajbin, ħafna tajbin. Imma għamilna ħafna affarijiet ħżiena wkoll. Iwa, ma isma', da tinsix, da tela. Businessman. Yes, ma dik ħallija. Għax naf dalilu mhux career politician, da x'il-Madonna rridu jien dal-intrigu, man. Is he in it for the fame kien ġa famuż, he in it for the money, he was already rich. Ġifieri, għandu ġenwinament imħabba għall-pajjiż tiegħu, ġifieri da. And he was the kind of guy that could pull off the president's job, bil-minti il-Joe Biden. Għanna, mela, għet jamlu l-da, għadda tal-ġilati wara, ħajba men, u ħejja men, għal trajtu naked gun inti l-film. Għaxek men, l-sħajlu, ġifiri. Għal-paċenzja, mela, għandek għandu għed ferja serja, ġifiri, ma nafx eżat ta' xkienet għajdlix. Għadda tal-ġilati, Fejrek, meħi. Ja, bro, come on, meħi. Jgħidha posta jgħam il-darba zela. Stajli mux għahat jizlu. Imma men, come on. Jow għalla jgħafna f-spark. Labla b'wahdu. Come on, men. Ġifiri, inti minti li t-temexxi għal għot juħodluk deċizjoni jtibsin. U di l-kustjon sta saħna da. Għax qabel da, Zelenski għat juħodha for granted. B'Kamala u Biden. Mur, firma li check, please. Iwa. Zgur, għalax, ħajmorru, again, in the military industrial complex. Ġivir bat jinferxu kif iridu l-flus, basta u laqgħod iddur. Ma ninsewx l-skandli ta' Hunter Biden, it-tifel ta' Joe. Tifhem, ġifieri li kellhom xi jaqsmu hemm fil-Ukraine ukoll, ġifieri imma anyway. Biex ma ngħidux kollox ir-Russi Putin għandu l-backing tal-nies tiegħu. Zelenski m'għandux. Infatti Zelenski għati jgħar Putin dittatur. Zelenski għati għam l-istess bl-opposition tiegħu, ġifieri. Le, fem, m'hemm ħadd li huwa ġenwin f'dil-istorja, għax inti jekk qed toqtol in-nies tiegħek stess. Qed titfaħħom ġo meat grinder bħalma jgħidu huma. Ġifieri dan it-tnejn li huma evil għalija, għax inti tista' twaqqaf il-gwerra, tista' tilħaq kompromess, issib soluzzjoni għal kollox. U daw tal-Ewro, ħanajlek, daw kieku kienu deċenti. L-ewa santu ħaġa, l-ewa santu ħaġa, ħalli mbattaġi tibda t-negozja, u m'għandhomx idea x'huma jagħmlu. Keir Starmer, kummedjanti ieħor għandna men, li da ma ngħidlekx kemm hu bal mal-Ingliżi stess. Mela fil-li qed ma qed jiftehom ma' Trump. Eżatt kif ġie lura u Zelenski laqgħu sew għamel ta' Trump ġifieri laqgħu kif laqgħu, ġifieri, anzi laqgħu sew. Fakk jaħħa Zelenski, ġifieri ma għoddu jgħod jilabba tal-vittma. He was dik il-karta li rrid jilab. Laħajn ħanmur hemmhekk ħalli nara kif ħanagħmel ħanilabba tal-vittma. Bekk ħatfuh J.D. Vance u Trump, ġifieri fil-bidu kienu veri isma' ħanisimgħu, ħanaraw kif ħanagħmlu u da, ġifieri, nkollu rajtu l-interview. Mbagħad ovvjament, ġifieri inti mela di situazzjoni, mela inti issellift 350 biljun mhux miljun, 350 biljun mill-Amerika li huwa ħafna kbar mill ta' l-Unjoni Ewropea, ġifieri bħala flus, taw il-military knowledge, taw l-equipment, taw ma nafx kemm taw affarijiet. U mbagħad tiġi għandna fil-pajjiż tiegħi studentek, daw suppost kellhom jagħmlu lunch, ġifieri kellhom jieklu flimkien. U għas kellha fejn seħdi, da sa ta' ġast tiffirma u l-esta wienet l-istorja, rrid hemm jagħmel show ħalli n-niskola jaraw x'inhu jiġri. U ma marx bil-ġlek anki jien. Biex ċekevara. Eżatt, ċekevara. Mhux ma bot kemm qed nagħmlu hekk mhux qed inżommu rendi kontu tal-problema u ċekevara u ejja men.
U tmur b'ċertu diċenza, da inti jekk inti mort, jien naf jekk inti mort teach. U tmur l-om bit-tracksuit. Turi disrispett il-minstidnek u. Ġifiri, dak l-argument, dik tittara, u dak b'da formalitajiet jemmen, jom ġibetċa ġlek għanna u gravata, mur bil-ġis jek ma tix mur daqsek formali u titturi ċertu da, imma l-menu turi anka l-qorti, jek mur l-qorti bil-traksju tajli xajdlek. L-ostja. Tifem ġifiri. Multa, malla, bum. Ma xalek etnajdlek, ġifiri, mux naqdu l-provaw jindaw daħqoni, miskin, miskin, men. Msik l-nistijaw, mux u. Utmur biġlek jgħidlek jgħed zmattat. Mela. Jew l-ingravata tkun edha, tifem, ġifiri kamon. Għax għaddejt minna tajjen, Mitu, ħat minna mu. Sibt komedjant emmek, tranġa għalli. Mux ek. Imma insomma, men, anyway, let's move on from this subject, għax ġifiri. Ejwa, vera negativ da s-sujġet. Memx. Hemm divizjoni men li nixtieq li jkun hemm kompromess fuq da s-sujġet. U aħna rridu nagħmlu ċara, da aħna se noqogħdulhom jiġifieri. Pala poplu, u m'hemmx nejber nazzjonalisti, pala poplu, isma' le fuq daw li xus hemm bżonn li ngħidu aħna tridu tagħmlu mhux inbilli għandna. M'għandniex xi ħadd fuq l-ebda naħa fuq l-oppożizzjoni u laqas fuq in-naħa tal-Labor li studja l-militar. Għax kieku daw studjaw il-militar, ma jkunx hemm bħal Bernard Grek Assidea men. Jagħmel dan hawn għaġliet. Mhux militar biss għaġlieda, kemm minnhom kienu fi ġlieda jgħidli. Bad il-politikanti kollha, kemm minnhom kienu fi ġlieda. U tiġi tajli di, mezz waħed mur tippa passidira, u ħatwerwer il-ex-KGB agent. U ejja men, jew von der Leyen. Dik suppost qiegħda l-ħabs men fuq frodi u skandli Watergate, von der Leyen u tal-ftehim ma' Pfizer. U ma rridix tirilaxxa da, l-imbarazz li suġġettawna għalihom. Dik oħra bil-forsa. Ġiviri. Ma tistax titkellem hawnhekk ħabba daw l-affarijiet. Titkellem nintellek video, tkellimt fil-pubbliku jarom mandra. Ma nsib lebda kemm inti disrespectful yes. Mela mhux disrespectful qed ikunu magħna. Le, vera minn darba. Tifhem mela jien għalfejn għandi noqgħod għandna nżomm lura. Jekk taqta' ħamsa minn nies pija l-komplament. Mela xiex men. Għax taf li jibatu l-nis. Ejwa min jaf ġej, ġifiri. Ġifiri, iktar wara da min jaf xan irċievi wara. Bżax, bżax. Imma, jgħiddu li korruzzjoni li jkunem. Fiskiju. Ma Malta stess. Ma mux bil-for. Jekk inti. Fuq kolla, ta' mux fuq jgħet. Issa kikurrit jena li jgħidulom kalmu l-Mark. Zammi, il-Mark Lawrence. Għaxa, marriċ nidħol fija jien, marriċ da. Allora nil-batomant Mark Lawrence, kalmu l-Mark Lawrence. Fuq dara fajt. Għaxa ħjarek. U vera, men, vera. Anyway, diju niqaf. Kif jista' jkollok inti gvern, so to speak, nadif Malta, met inti il-bosses tiegħu qed jagħmlu għar minnu għandna Brussell, men. Għax dik titara, x'qed isir hemm fuq. Il-lobbyists xed jippuxjaw minn hemm wara l-lobbies, il-corporations il-kbar, u xed nippuxjaw ħambijaw iktar. Qed tifhem ġifieri għajja nektelu biex il-prodotti għaj jkun il-soluzzjoni ta' din il-problema. Għaw Malta għandna storja twila sawa. U dejjem konna taħt xi ħadd. U għadna taħt xi ħadd. For sure. Daw l-aħħar ma ngħidu 5,000-6,000 sena iwa. Ma bdejniex hekk, anzi konna aħna l-ewwel li Malta llum mhix il-Malta propja. Qed tifhem? Malta dex f'konnettjata mal-Nord Afrika u konnettjata mal-Italja. Ġifieri dik il-propja Malta li qed ngħidu ġifieri. Hemmhekk kien hawn l-ewwel civilization. U t-provi tagħha qegħdin fil-tempi li għandna. Anke fuq di ħanqalgħu kontroversja ġifieri. Ejwa, għalhekk tgħidlek fija issa. Ma anke qed nipprova nibbriġġja. Taħseb li eżempju it-tempji tat-Turkija Gobek li tepe? U li sabu issa li ieħor ma ġembu. U ta' Sqallija ġifieri ta' Sardenja, ta' Tunis. Kollha konnessi? For sure, nbnew mill-istess clan, mill-istess nies. You know, ħol imperu Roman u l-structures tagħhom. Tifhem ħassiba fil-sens madwar il-Mediterran kollu ħassib structures jemien naf il-Balavostri u il-Cartrax. Insomma, u dan. Allura kellek l-istess
brand ta' nies, so to speak, jew l-istess clan ta' nies, ovvjament dana kibru, mhux qed ngħidu għandna l-istess persuna, ħoloq dil ħaġa dil affarijiet kollha, imma kien hemm consistent knowledge. Mela kif bnejtaw u hawnhekk ġifieri. Però meta inti tuħu l-istruttura ara il-funzjoni tal-tempi ta' Malta u l-funzjoni tal-piramidi tal-Eġittu għandhom bażikament l-istess function. Infatti, ovvjament tal-Eġittu tngħidu iżjed avvanzat. Tifhem but by then kien l-hom iktar knowledge, they are aligned with Orion's belt, il-piramidi, u mhux hemm biss. Għax għandek l-istess sitwazzjoni fil-Messiku, fil-Messiku tal-Aztecs. Għandek, qabel ma dawk l-Romans kienu Zigurats, men. L-Zigurats, Babilonia, għek. Iwa, ma infatti, l-istruttura ta' Zigurat u ta' Sumerija u l-istruttura ta' Zigurat ta' Messiku l-istess ħaġa? Ejja. Taf xrejt, dawk l-Romans qed jgħidu li bnew, mhux il-Mayans u l-Aztek. Qed jgħidu li sabuhom hemmhekk. Qabel. Kien hemm ħajja għalhekk qed ngħidlek iwa. Ara taħseb eżempju bħal meta hemm l-Sphinx qiegħda aligned ma' meta konna aligned ma' l-konstellazzjoni ta' Leo. Issa dik għal suġġett daqsxejn ara mela l-Sphinx. Ġifieri tmur 36,000 sena ilu. Il-problema f'dak il-bracket ejja ngħidu. Il-problema imma l-Sphinx il-parti tal-iljun u l-structure oriġinali. Il-parti tal-faraon ġiet wara. Eżatt. Għattifq ġifieri fil-verità ma nafux eżatt, probabbilment kien il-jum, ejja ngħidu hekk. Ma nafux eżatt ġifieri x'kienet l-istatwa per se, imma il-faraon fuq l-iljum ġie wara. Ir-ras żgħira. Żgħir by proportion. Ġifieri dik tittara u ovvjament qed nitkellmu, però inti dan bħal kollox issa qed tajt daħol McDonald's men, pereżempju franchising sewwa. Jekk tmur McDonald's hawn, tmur McDonald's Franza, tmur McDonald's Ġapan, iċ-ċans huma tieħu titbig Mac ħadd inqedab bil-Big Mac. Issa tnuża dal-eżempju krass fil-verità, huma jkollhom ovvjament l-istil tagħhom ukoll, jien naf kun daqsxejn iżjed tal-lokal, però jekk inti bħala barrani qed għandek abtit McDonald's għandna fil-Ġapan, ħadd jieħu McDonald's il-Ġapan, u bażikament il-basic menu hemm qiegħed biex jissodisfak. U ma tkun hemm dawn l-additionals burger, il-Japan style, whatever, you know. U kellhom l-istess affarijiet, imma mbagħad tittara, n-nista wara, infatti, what's documented, ngħidlek tażet li ma ġifieri razza kienu qabel l-Aztecs. L-ewwel ma kienu qabel l-Aztecs fil-verità kien hemm l-Inkas. L-ewwel ma kienu propja l-Inkas. Inkas Mayas Aztecs. Ġifieri bħala Dik l-Omens ukoll. Bħala iwa wkoll. L-Omens. Olmecs. Olmecs, sorry. Olmecs. Hija. L-ismijiet. Fa' Mexico ma hemm ġejja infatti Olmec. Mexico. Għax inti ma kollux derivation. Astja? Ija, mela. Tifhem ġifieri mela. Issa, what's also interesting li il-Mayan language 1/3 of it is Greek. Astja? Yes, the language. 1/3? 1/3 of it is Greek. Kif marem? Alla jaf. And it's probably not even the Greek, it's what predated that. Tifhem ġifieri. Il-tempju tal-Greċja mibnin fuq tempji iktar antiki. For sure. U fejn kien hemm qed jgħidu li ma nafx hekk rajtix. Fejn kien hemm fejn l-Sphinx kien hemm Sphinx oħra. Probaha. Għax finti dejjem ikollok tnej Sphinx. U sabu l-pediment biss ta' din l-Sphinx. Probably it was a dual lion arrangement, ġifieri li jattajt inti. Jekk inti tmur, għandna b'xi mod nistgħu neksessjaw xi images hawnhekk. Ma iktar tard ikun jista' jeditjhom Mirko. Għax jekk inti tmur Bay of Cambay fl-Indja issa qed ngħidu, hemm letteralment City beneath the sea. Di stabet. Ejwa. Bay of Cambay. Kienet leġenda di. Mela, mhux kollox hekk jgħidlek leġenda, ma legends come from somewhere, man, ta'. Issa ejja ngħidu ħalli ma rix niddevju forsi anke jkun il-followers kemm il-Madonna ħabdu truf daw. Però jekk inti tmur, ġifieri Bay of Cambay, City Under the Sea, ħatara
Literalment, City sħiħa u rfinata, ġiviri, u ġiex il-juni jilqaw qabel ma tidħol. Ġiviri, jekk għandek l-entratura tat-tempju, hemm 2 lions in the front. Issa. Sal-Indja ma kellhomx il-juni, tigri. Ma iwa, ekku, però inti tittara il-kultura li ħadet dik il-imaġri hemmhekk, bażikament. Kien fl-istess epoka tal-piramidi, ġifieri, l-Indja u l-pyramids on the same, fl-istess epoch, fl-istess era. Anka l-imaġri konsistenti u ħafna aktar avvanzat mill-tempi tagħna. Imma għalhekk tagħna żied antik. Tifhem ġifieri għax inti jekk tieħu ħalsa flieri biss titbellaħ. Jew inkella l-instabu ta' Temi Zammit għandi l-ritratt Ministra ma ġibx ir-ritratti miegħi għax tkun daqsxejn sa too much. Imma għandi kollox ġifieri qed naħdem fuq ktieb by the way, ġifieri forsi dak li jkun. Looking forward. Ejja, fadalli ħafna xogħol għax il-puzzle għada 80% mawda, ġifieri qed tfadal. Allura ma rridx noħroġ affarijiet bladdoċ. Sa ngħidlek ukoll kif ġejt għall-istorja ta' Malta ġifieri, għax jiena l-iskola qaskos ma kont nagħti l-history. Però mbagħad nirringrazzja l-tzija tiegħi ġifieri nsellmilha minn hawnhekk. Kienet tħobbni daw il-cultural events u toħodni daw jien naf jew l-ar il-kbir, jew l-ar il-kbir, jew l-ar dalam. Kienet daw it-tours li għamlu Maltin għal Maltin dak iż-żmien konna għadna żgħar kienet tħobb toħodni daw. U minn hemm għakkija beda jiġi l-interess. Imma li xunu jgħadduna l-iskola ma kelli l-ebda interess. Imma again, by the time ġifieri fejn kienet toħodni tsit kelli 7-8, sama ġejt krossalja li naħdem fuqha di minn 2015-2016. Il-riċerka fuq l-istorja ta' Malta, so to speak. Però xkont qed ngħid, għandi ritratt meta Temi Zammit sab tal-ħaltarxin, il-tempju ta' ħaltarxin, ta' jidix eżatt ġismu, għax nitfix kilometru. Hypogeum? Imma le mux ħalsaflini, Hypogeum ħalsaflini. Hemm ieħor ta' ħaltarxin. Tarshin Temples. Tarshin Temples. Hemm ġiex 2 bulls, men. Issa 2 bulls, meta inti taqra il-tekst Feniċi, 2 bulls kienu għal dak li kienu jsejħulu Elus li jiġi Kronos. Elus li jiġi Kronos. Għax is the Greek name for the title, for the finishing title, biex niftijamu. Meta inti per eżempju mela, jekk inti tieħu il-Greek god Uranus, ħassibu fl-Indja bħala Varuna. Ħassibu fis-Sumerja bħala Anu. U tara l-istorja konsistenti. Mela allura żomma. Mistess nies. Allora mbagħad meta jidħol hemmhekk jidħol it-tempju ta' Babel, is-70 interpretazzjoni, is-70 lingwa, is-70 at that point, at one point kien hemm lingwa waħda. U mbagħad ġi fragmentat sploda. Ma nistgħux jiftehmu. Ġifieri, nistgħu llum il-ġurnata nkun qed nitkellmu stess lingwa xorta maħniex niftehmu. U l-poplu Malti in ġenerali. Dialetti u hekk. Ma mhux ġast id-dialett, letteralment qed nitkellmu stess lingwa ma xorta maħniex niftehmu. Ġifieri da. Ħafna kliem insejnieh. Yes, l-ostra. Pero, għalek il-Malti huwa bellezza mennu, jiena daw jiġi għajdu lek, Malta kienet għamlet żmien mingħajr nies bullshit. Ġifieri, dejjem kien hemm survivors fejn kienu n-nies. Inti jekk inti I survived by going into underground. Musa mor nedva, ta' fejn konti jiena, hemm taħta. Għalhekk għandek il-katakombi. By the way, l-istess katakombi li għadna ma skoprejniex il-debt propja tagħhom hemm fit-Turkija. Dak il-kompleks ta' taħt l-art. Yes, li jmur lak ma nafx kemm il-dal-isfel, ġifieri we're in for a surprise, Hemm djar raħal ġdid. Pasejjer sa ġifieri magħluqin l-entries għax rajt waħda jiena. Sa kważi sa fejn iċ-ċimiterju. For sure. Ġifieri l-entrata magħluqa ma jistgħux jidħlu n-nies fiha. Qabel kienu jintużaw bħala kantini. Yes, imma mis-saffi ta' fuq ta'. Għax inti ngħid morru l-isfel sew, l-isfel ta' ġifieri, taf li inti anke tar-raba ta' Sant'Agata, ta' Sant'Agata u ta' San Paolo. Mor darba dak ejju. Ejju anke jintħalt. Imma no one really explored what's down there ta' ġifieri f'xemm iktar fil-qiegħ. Again bħal ħal saflini. Sa 3 saffi, 3-4 marru l-iktar.
5, mu 5. Minix ċeħ, naħseb, imma naralek, għax jena missa naqbad nfaqqa bla d-doċ. Hemm ħafna stejjer, per eżempju, li kienu ntilfu dawk it-tfal, li mhux vera. Ħanajlek, isma' għax in-nies jagħmluha. U jagħmlu YouTube videos fuq u jibgħatuhom lin-nies. Ara, li dik il-mara niżlet hemm isfel. Dik hoax. Mhux neċessarjament, għax ma naħsibx li għadet ix-xandar isimha. I guess li kien hemm xi ħaġa. Mhux qed ngħidlek li rat għanna il-nies jew kreaturi ta' don't get me wrong, imma mxur li kienet hemm misfel u ħasset vibe. Esperjenza ċi ħaġa, jena jdu hemm semminti jela. Imma ta' tfal kienet, tara, kienu literalment, isma', da kien għadu kam jinstab. Kif qed ngħidlek stajt intilef easy, you know, ġifieri, allura kienu jgħidu l-tfal. Isma, tmorru xem għax kien hemm it-tfal li it was the thing parents qed imbeżżak mill-baba biex ma tinżilx hemm isfel. Għamel 10 snin miftuħ dak bla bib xejn. Mela. U dawk l-iskalz. Issa, hemm l-interessanti, mela, xkun fejn semmejtek postijiet jien. Eġittu, Peru, tal-Inkas, Malta u Turkija. F'kull fejn ngħidu. Hemm l-Afrika wkoll. Kien hemm iwa. Issa ma matem dik iwa. Kull fejn semmejna daw il-tempi nistabu dawk l-skulls. So, there is a connection between those skulls and those temples. Issa, għamlux riċerka għaw Malta, ma għamlux, fottewhom fil-verità, marra jżeggu bil-plaster of Paris fuqhom. Però inti li tittara l-iskall, mux li jippreżenta l-ek ġiviri fuq xismu data l-elongated skull fej jippreżenta l-ek skull normali, l-oħra. Għandek un kontorejtielek. Fej inti għandek, taf inti għanna. Fuq ta' intelligence ġabu għom. Ej, ma dak għawen. Għatjajdu li manni xumbat. Mux mela, ejwa. U naf mirraħom. Nistabu ħafna. Meta kien naf mirraħom minn kien jaraw mill-mużew tar-Rabat. Ma naf ieħor li kienem tempju il-Karkara ma nafx jek tafx bieħ. Radmuħ, u sabu l-iskal, semmek, un sterqu. Ma nafx bjadi kara. Ma nafx bjadi. Kem ħafna affarijiet. Għaw ħafna għataw skals fl-idejn. For sure. Minn daw l-elongated. Nħafru, ħanajlek men taf kiku taf. Għalli għafxin stab. In the last 10 years, kemm ilhom għaddejjem dal-ġen tal-moħħ tal-bini, men. Ġifieri f'Malta, biex nibnu concrete jungles. Għalli għafxin stabu. U xin difnu, min jgħidlek għax mussa mor ngħidilhom x'sibt. Tempju ta' Wittelein, indaram. Żgur, min qed ngħidlek ma' issa mbagħad di ħaġa oħra. Why għalfejn kien hemm daqs concentration ta' daw f'dak wieħed. You know, Malta żgħira, ġifieri għalhekk tagħmel sens li kienet pjanura ħafna akbar. Qed tifhimni għax inti the gods resided. L-ewwel qed Malta oċċata. Tifhem Malta għawdex ċaċet li fadal, immaġina montanja inti tela l-ilma u kull ma fadal il-ċata biex niftehmu. Malta għawdex l-istess ħaġa. The gods resided on the mountains. Mount Olympus, whatever, the gods resided on the mountains. F'daw it-tempi kienu jgħixu dawk kienu jsejħu l-om l-allat. Mhumiex għax lat, jew Zeus jitfalek għandna il-lightning rod, tifhemni. Però ma niċħadx il-possibilità li kellhom advanced weaponry? Le, 100%. Meta tara dik ta' meta double hitan, ta' nsejta fej, madonna. Meta l-lut attakkaw nsejt fej. Double hitan. Madonna, ġabu melħ il-ħitan. Nafal meta nsejt issa palissa. Għax għadu jdoru 6 dawriet, 6 tiem. Metaphysical property tagħha. Xillo strana. Ġifri kellhom xi tip ta' teknoloġija u xi ħaġa. Ma tmurx il-bot, ara, jekk ikun hemm ċans, idħlu antikitera mekkaniżm. Antikajtera mekkaniżm. Di instabet ġifieri. Antikatiru, jew. Fem da computer men ta'. Unstab ġifieri għandna minn fejn Madonna. 3000 sena kemm. Yes. Ġifieri li kienu jaħsbu li fih żball għax fih senna. Fih 53 il-ger. Mbagħad indunaw li mhu żball għax dak il-53 jillinkja l-APR. Mela. Kienu tu di last dot kienu jafuhom men ġifieri l-affarijiet. To the last dot. U għandek nies li probabbilment kien jafu anke babsu mal-ġenetika. Hence l-elongated skulls. Il-Peru instab banka baby,
Ġifiri, mux just. Right, fijet fil-mara. Ġifiri, anka baby nstab fil-Peru, ġifiri xaħġa, għax bat kellek nies li kopjaw l-allat biex jidru. Bil-head binding. Yes, bil-head binding. Biex infemmu l-nis. Esattament, xin id-differenza. Mela, minnom, għax t-timġri, men, għalek ridda. Mela, il-head binding, il-ras għal-kem tiġi elongated, pero inti xorta edha mandekx il-volum. Il-volum tal-elongated skulls 25% ikbar. L-elongated skulls propja, ġiviri, li huma organic. 200 ħaġa grams, so ta' 25% ikbar. 180 grams minna. Issa, plus, imma l-iktar, minn hemm tintkun taf jekkux xismu għaw head binding jew le, mill-skull plates. Aħna jek taqbad tijak, iswed, ċinis, whatever, men, aħna faħħa mill-axarrazza wahda. Imma tara li għandek asma 1, 2, 3 biex niftijemu. Dik il-servi meta jkun ħajt welet il-baby? Il-xismu għaw meta jenala l-skull, bazzikament, jiġi format f'dawk 3-4 bitċiet. Ta' daw biex tejbis. Il-bicċa ta' għoddim u bat bicċa vup, gbar fuq wara. Ġifi minn emmek tkun taf, għan prova ta' nsib. Għandek il-jawline uħol, differenti. Il-jawline ta' differenti u għandhom. Minnom sabom tafli bil-fangs. Estja? Narajtiex di. Naf li minnom għandhom double muscle għawek. Stick to the skull. Ħalli inti ma tiġix kif taqbad tajt. Ma ssibx nisu għax jina I wanna see the proof. Actually, we're starting from the proof. Mela jena għat nsib xi ħaġa li evidenza, issa x'inhi teorija ta' wara din l-evidenza, dak xi interessani. Taħseb li kien hemm tempering minn xi source barra minn din id-dinja? Ħamu jiġbek mod ieħor. Kienu jafu they knew how to access another dimension. Daw il-nis li t-najdu. Kien hemm ritwali, kien hemm il-rituals, kien hemm l-lum forsi probabilment jgħidulhom spells, imma dak iż-żmien kienu jgħidulhom incantations jew mantras, ġifieri. Għadhom jinteżaw dak il-terminu. And they knew how to access the other realms, man. Ġifieri, chances huma aktar milli jiena li ġi NET f'pajjiż u qabad in-nies u dik għandha xejn farfetched, imma li inti qed tilab ma' ċertu forsi and you're accessing certain knowledge, certain forbidden knowledge, jew l-okkull dak li jfisser forbidden knowledge. ċertu knowledge li inti forsi m'għandekx tkun qed tilab bih u qed tilab bih. Mbagħad dik storja differenti, ġifieri. Xi ħaġa ġara 70,000 sena ilu, ġifieri fejn għandna l-bniedem tal-lum. Għax qabel kien totalment differenti, kellek razzet ħafna razzet differenti. Ara, ir-razzet ma dib kont qed nispjega ħkielek l-ewwel. Razzet differenti dejjem kienet. Jekk inti tmur l-Afrika, ssib nies għandna twal daqsda, u ssib pygmies. Ġifieri da. Palma sabu Floriensis. Il-Floriensis għaw il-nani, humanoids. Tifhem ġifieri di għankallum il-ġurnata konna nispjegalek għandek Andre the Giant, il-wrestler biex niftehmu, għandek il-Peter Tinglish li ma jafux minnu ta' Game of Thrones, il-nanu ta' Game of Thrones biex niftehmu. Mhux it-tnej għandna umani, imma jekk kieku jien sawa ġi katastrofi u daw ġew mitfuna, jien naf b'madja whatever x'inhi. U inti għaddew 5,000 sena u sa tagħmel arkeoloġi, x'ħatajt meta ssibhom daw? Li wieħed ġie qabel ieħor? Fimt, mhux fl-istess żmien. Fl-istess żmien kienu ġifieri dik is-sitwazzjoni fil-verità. Jiena ara anke in-Neanderthals, iċ-chances huma aktar iżjed tagħmel sens li huma l-għadam u skanetri ta' nies li kienu inti ma' żmien hawnhekk jibda joħroġlok sewwa. Iżid ma jgħaddi żmien iktar ma jħorġ il-forehead, għandek. Tikber ir-ras iktar. Ġifieri. U dawn nies li għexu for a very long period of time. Issa kemm xi xukomi ma soqgħod nidħol fil-merti tagħha, baddej u għalhekk kellhom dik in-knowledge kollha. Ma bħal Tutankhamun. Tutankhamun rasu differenti wkoll ġifieri. Infatti huwa prodott. U għandu l-ħibs ikbar il-barra. Huwa prodott ta' probabbilment incestuous relationship.
Għax fil-bidu l-bniedem seta kun hemm bil-fors, seta kien ikun hemm ara infatti l-allat ma tibda tara l-allat. Mhux ta' kamin, Annunakin. Il-mara tiegħu Nefertiti. Ejwa. Għax dawk nitfixkilhom. Ejwa, ma again dawk huma ara ġew wara għall-era li qed ngħidlek jien. Gaia, the mother goddess, biex niftehom, il-mara l-ħoxna, il-mara l-ħoxna miex eħlif Gaia, the mother goddess. Poseidon, il-propja Alla ta' Malta, ġaba fakinaw. Saraqa minn ximkien u ġaba għaw. And she was the mother of all. U di għamlet ma' raġel, ma' suppost raġel tagħha, ma' tifel, immaġina, qed mur ma' nantek, u qed tibqa' tipproduċi di. U for a period kienu jħorġu għadhom jħorġu healthy. Seta jiġri hekk. Imma mbagħad ovvjament l-affarijiet bdew imajnaw, ġifieri. Infatti għandek the 5 ages of men. Kien kiteb fuqha Hesiod, mhux l-unika bniedem li kiteb fuqha Hesiod. Kellek il-Golden Age li kienet assoċjata għal Kronos, il-Silver Age li kienet ta' Zeus, il-Brazen Age u il-Bronze Age li kienet ta' ma kienx hemm Alla assoċjat magħha per se. Kien hemm il-Heroic Age. Mbagħad kien hemm l-Age of Iron tal-lum. Ġifieri, l-Age of Iron fej dawn nistgħu nidħlu fihom nispjegahom. Ġifieri, ma tnagħmel xejn ma nfintajt xejn, ġifieri nieħu minn texts antiki li jispjegaw the different eras of men. And we are still in that Iron Age. Fej ma stawx jisibu paċi, ġifieri. The Golden Age kien fej il-bniedem literalment askellu għal fej jisforza lilu nnifsu għal xejn, ma kienx hemm strife, kien hemm ċertu rispett għal xulxejn u dal-affarijiet, kulħadd naħar minn man-natura u dal-affarijiet. Il-Golden Age tal-bniedem. U hemmhekk fejn jgħidlek kienu jgħixu for a very long period of time f'dak il-Golden Age. U mbagħad bdejna mmajnaw is-Silver Age fejn huwa ta' assoċjat ma' Zeus, Zeus kull mu title men ta' ġifieri. Fej kienu jagħmlu l-irġiel kienu jagħmlu sa 100 sena ma' ommhom u sa 120 years kienu jgħixu, għax mbagħad 20 years l-oħra kienu l-ewwel 100 sena spoiled mill-mami. U mbagħad l-20 sena oħra jiġġieldu bejn u jispiċċaw mutu għax ovvjament joqtlu xulxin. Ġifieri. And that degraded even worse mbagħad wara da. Imma għandek l-istadji tal-bniedem kif iddeteriora. Taħseb li dawk ir-rejiet li jsemmu d-dinasti tal-Eġizzjani fej daw kienu jgħidu li jgħixu 1000 sena u daw bad bdew imajnaw minn 1000 sena għal 800 sena. Għara, tas-Sumerja minnhom jgħidek 30,000. Ejwa, u kol tas-Sumerja. No, it's how we are interpreting the information wrong. Rejt. Tifhem ġifieri. Mela we're on the same plane. Yes. Mhux qed ngħidu dak għalhekk għadlek mhux se noqgħod nidħol però jekk inti tmur għal texts bibliċi, mbagħad fej Mose li kellu il-teachings tal-Farawni, u tinsix, Mose kellu aċċess għal dak li ġie maħruq f'Aleksandrija, aħna m'għandniex. Ma nafux kien hemm miktub f'Aleksandrija, dak ġie maħruq kollu. Huma kellhom għaliex il-Feniċi u l-Eġizzjani kellhom it-tekst kollha organizzati ta' kif minn fejn ġie kulħadd biex niftehmu. Kien hemm kataklizma totali, ġifieri, complete, ġifieri, literalment erda, ovvjament kien hemm survivors, aħna nafuha bl-istorja ta' Noe, ġifieri ma wasn't fantastic il-xejn, ġifieri. Kollu kien tinstab l-istorja ta' kemm l-Epic of Gilgamesh fis-Sumerja, ġifieri, hemm tekst oħrajn anke f'Taċċajna. Jidher li ġara xi ħaġa hemmhekk, għax hemm is-salfer, sabu s-salfer, ġifieri. Stabu remains tagħha. Ejja, mhux hekk jidher li ma li ġara xi kataklizmu ta' xi ħaġa, xi tip ta' xi ħaġa. They were daw konsidrati għall-lat għax inti biex to survive that. X'il-Madonna rid tkun. Immaġina inti l-allament taf x'għamel nannuwient dak Alla kien. Anke l-kelma kif daħalla fil-Madonna għamilha. Ma nagħmilix jien illum kif għamilha. Ngħidu affarijiet għana straordinarji u dak iż-żmien għalihom ovvjament iktar u iktar. Ġifieri, jew nkella tara d-decline tal-bniedem mela inti għandek 90 sena krepat ħatmut. Nannuk għandu 200 sena u għadu għandna jbambal. Fimt? U xejn mhux għadu jibni, mhux għalhekk ngħidu l-hom Allat mbagħad. Nis testawhom daw. U tinsix the concept of gods, mhux qed ngħidu god li kien hemm il-most high biex niftehmu il-forza li we cannot conceive. Imma l-ewwel
for lack of a better word, l-ewwel dnub kienet l-idolatrija li jiena I'm mortal but I'm imagining myself as God. You know, di xi ħaġa ġifieri anke l-Imperu Ruman, I mean Ċesri, kien jikkonsideri l-nifsu divin. Ejwa, dawk l-imperaturi ġew x'imkien, men, l-istess anke l-faraoni, And the chief priest was the king. Anti meta għandek pereżempju anka Poseidon, aħna l-lum ngħidu Poseidon l-alla Poseidon, imma he is the king and the chief priest. That's what it actually means. Il-kelma propja u minn fejn ġejja kelma setan. Mux satana, setan b'saħħtu. You know, ġifieri. Yes. Kollox minn hemm ġej. Naf li l-kelma xajtan ġejja mill-naħa tal-Babilonja meta fl-ewwel tekst ta' xitan jindika li ġara xi ħaġa u kien hemm 3 figuri suwed imdawrin bid-dawl. 3 figuri suwed imdawrin bid-dawl. Ħull linja ta' Kain. Tekst bibliċi. I can corroborate them with the other cultures, ġifieri, bla problema ta' xejn. Mela, Enok huwa Lenki. Ġieli smajtu ta' Sumer. Dak l-Enok, Lenki. Issa mbagħad ma' Lenki kellek l-Enlil. U l-Enlil ħassibu bħala Mahalalel. Fimt? Mahalalel huwa profeta fil-Bibja. Yes. Għarreta. Imma huma l-istess Enki, Enlil. Fimt? U mbagħad kellek il-Meħujael li jiġi wara Enok. Nafhom bla-ment ġifieri. Mela Kain. Enok, Meħujael li huwa l-Alla Helios, the Greek sun god, biex niftim. Helios, Metushael, Mut, Mewt, Shael, Sheol, Hell. U ma tkellek il-Lamek. Il-Lamek, jew kif nafuh, insibuh il-Melkart. Il-Lamek fej kien Lion Age biex niftim, u il-Lamek kien dawk tant il-bnien ġitant f'stat paranojku, li da kien jibża li tfal tiegħu ħajħdu over il-kingdom tiegħu, he actually fucking consumed them, man. Minn fejn ġiet il-ritwal ta' child sacrifice. Ġifieri. Hemm ġiet, mela. Bħal meta jagħmlu l-iljuni ma dak tiegħek stess, għax l-iljun ta' ħadd ieħor. Linjix ta' tiegħu jekk hu mill-isperma tiegħu mela all right. Jekk ikunu ta' sperma tal-jon ieħor le. Joqtolhom, imma da tiegħu ġifieri. Id-niefel, in-nisa jmorru ma' kemm ħafna biex tifhem ġifieri il-bniedem għaddhom ħafna daw l-stages differenti. U meta inti semulek pereżempju Nefilim. Nefilim hija ġejja mid-derem. They were il-Nafil kien associates jew cronies of Cronus. Kienu lejali għal Cronus. Minn hemm ġejja kelma Nefil, u kull ma tfisser mit-tekst ta' Magri issa l-arkeologu Malti, ġifieri Nafil, bniedem li jinżel fuq hekk bil-erra. Ġifieri m'hemmx għandna affarijiet ta' għandna science fiction sort of things. Ġifieri mhux the fallen ones Nefil. Imma the fallen, lex. Qed jaqfu b'erra. They are the fallen ones, jekk jien kont fi stat ta' glorja u issa għajt fi stat ta' bazo, qed ngħix f'mod ħanuża kelma naqa' fantastika, reptilian, we can access the reptilian in us, man. Mhux hekk il-pineal gland. Il-pineal gland, proset. Issa, jekk ħammur jiena bażu ta' survival and replication only, and that's the only thing that and we kif taqbad tajt, inneħħu s-sajt tal-kumpassjoni, inneħħu s-sajt tal-kreattività. All we want to do is cold-blooded, fimt? Allora hemmhekk ħadd taċċessa ċertu dimensjonijiet, men. U da kien ir-ritwal kollu. Infatti, għalhekk fallen state, man, fil-qiegħed fil-grandjożità għandna tnejx tajjeb ħafna, u kollox għaddej dan, we're falling, man, constantly decline. Bħal meta eżempju jagħmlu ritwali ta' l-ayahuasca, DMT, affarijiet oħra, tkun tista' taċċessa l-affarijiet. Yes. U tista' tagħmel bloat of body experience. Ejwa, nieħdu break, issa nerġgħu niġu. Ma nefelin fuq konna qed nitkellem fuq għax ħriġna l-paper cigarette. Ġifieri kien hemm bżonn di sigaretti, di nicotine break. Imma anyway, konna qed ngħidu fuq in-nefilim. Nefilim mat-tekst ta' Manuel Magri ġifieri li huwa wieħed mill-aħjar historians, ġifieri da ħelsu minnu l-Ingliżi, ġifieri dik storja oħra u trid nisfidaħħa ma ħajkoll l-evidenza kollha fidi.
U ma kienu jippuxjaw the theory of evolution u rridu jċaħdu jassoċjaw kollox ma' Ċipru u Greċja. U li they deprived us of our history, l-Ingliżi, ġifieri, qed ngħidu early 1900s. U l-Manuel Magri tefgħu it-Tunezija. Wara ftit miet, issa kif xi xukome ma nafx, ma kien għadu b'saħħtu kien għadu żgħir. Semmek nista' ngħidlek naf. Manuel Magri dar Sirja, Turkija, ma nafx kemm dar postijiet, ġifieri kien jaf eżatt x'inhu jaf u għandi n-notes tiegħu. Ġifieri kull ma tnajdlek kollox bnejt mill-affarijiet li kien hemm u diġà għandna, ġifieri. Nistgħu nsibhom tan-notes. Għandi. Nista' nġibhom hawn. Ġifieri hija. Kif sibthom? Għandi. Ħabib tiegħek inti jomli. Photocopy tagħha, ġifieri ma handwriting tiegħu, ġifieri da. U qatt sistematikament u ħad li ħin nfittex wara kull isem tifsira tiegħu xi fisser u bdejt inqabbel imbagħad ma xemm iktar mela x'in. Il-writing naħseb differenti tinaraf, ġifieri. Kienu jiktbu sabiħ tagħi pereżempju kewkba bis-C. Aħna mdorrin bil-K. Imma kewkba bis-C kienet tinkiteb. Probabbilment bl-influenza Taljana wkoll ġifieri naħseb dak iż-żmien. Don't get me, I'm not the expert on the. Ejwa għalhekk għax daħħal darba bdejt nara manifest. U bdejt nara klim differenti. Klim differenti, mela. Mqabba, per eżempju, mkabba. Mkabba, Fimt? Hemmhekk ħejx kemm instab affarijiet, hemm ukoll l-istess li mqabba ġifieri bħala żgur. Efhem viċin. Kullum kien kull fej da. Kull fej tħaffer ħassib men. Il-ħamrun, issa kien hemm Merini fuq għadi, il-ħamrun u għatemmi ħaj Merini. Imma ċans isuma, għallem tempju, imma ċans isuma l-isem baqa għal-Bal-Ħamon. Bal-Ħamon kien għalla Faniċu, ġifieri. Jena, fi żmien kont naf wieħed li kien għalli waqt li kienet iħaffru biex jibnu d-Daniels kien hemm mar kbir hemmhekk. Għadik qastaf men. Sa ma nafx jekk hux vera. Ma nafx, ġifieri. Bistalagmajts u sabu xi affarijiet ġifieri. Jagħmel sens. Għax hemmhekk kombinazzjoni naf xi ħaġa ma qatt ma saqsejtu nhar hemmhekk hemm il-fader tal-ġuġitsu, nsellimlu minn hawnhekk, Fader Vince Ciortino, raġel sew ħafna, ġifieri, ħaħsib ħafna tfal għallimhom il-ġuġitsu. Letteralment bniedem li kien jagħmel għal kif taqbad tajt, a true priest if you like men. You know, ġifieri bil-lira tmur titrenja għandu, he's not for profit or anything, just rid jieħu ħsieb it-tfal jgħallemu jagħmlu minn kollox men. U xejn minn dodgy shit. Fader Vince Ciortino, għamlu dax darba minnhom difen il-kelba u għamlu ħafna ġepax difen il-kelba u anyway, ma tagħmilx differenza. U dak kellu hemmhekk għandu fej qiegħed l-Marsa, imisma l-Ħamrun ġifieri, imisma Daniels eżatt. U jekk għandu taħt fejem il-data refrigeration ta' Daniels ġifieri, imma naħseb hemm iktar. U kellu kif qed tajt stalactites u stalagmites u ilma isu ġej, isu da, ġifieri possibbli dik li qed tajt inti. Rajt affarijiet. Għax jien kont tkellimt ma' wieħed li damar Project House. Project House hemm ir-records minn il-kavallieri. Sarhom il-ġurnata ġifieri tal-affarijiet li nbnew, affarijiet oħra u hekk qabel m'għandna xejn. Issa, meta nstabu dawn l-affarijiet kien hemm preżenza umana ġo dawn il-post ġifieri u sabu xi affarijiet oħra li kien jindika li kien hemm preżenza umana ġo dal-ar. Ma naħodx bi kbira. U tipo intradam kollox. Ma naħodx bi kbira. Prova men li flera li biex niftehmu late 1800s u 19. Il-tempi, per eżempju, ta' Arxien u hekk anke ħasafrina da, instabu in the last 100-150 years. Tifhem, ġifieri qabel hekk ma kinux kienaw, badlek xi da kien jużaw l-blatt tagħhom. Kissruhom u għana jibnu bihom. They didn't know any better. Il-ġebel ta' teatru Manuel jgħet Santa Lucia, jew fuq taħt ċimpediment ta' dar. Ma hemm l-ignoranza u ġifieri għax da għandna u jiena maħruq l-iktar għal tal-ITS, hemmhekk għandna wirt storiku papali minn tal-ar. Hemmhekk inti taħt l-ITS. Hemm mar kbir. Fejda mejt ġu fih. Arnold mar hemmhekk u sab gamblu. Ma tnajdlek jekk tmur l-Andrews Bar. Taf fejn kien l-Andrews Bar biex niftiehmu. Fuq wara isu ġnien. Infatti hemm il-ktieb ta' Bizarre Malta, il-ktieb Bizarre Malta, il-qoxra hemm da fejn ngħidlek fih. Forsi mbagħad meta bl-editing forsi jtellaw.
ġo daklar, kien hemm anke program fuq television, nsejx ismu forsi għal darbohra, nsejx ismu l-program, fejn marru scuba divers, però sa ċertu punt waslu għax jinfet. Ġifieri literalment jinfet hemm l-ilma frisk u fejn l-ilma frisk u l-ilma tal-baħar jintaqa'. Issa, għalfejn interessanti għax dak is-Sumeri kienu jesejħulu l-abżu jew the abyss where the both waters meet. L-ilma mielaħ u l-ilma ħelu biex niftehmu. U kien id-domain ta' Enoch, Enki. Ġifieri Enki mbagħad fil-lat metafiżiku nistgħu nidħlu fih imma assoċjat mad-demoniku wkoll ġifieri, imma anyway. Però bħala wirt storiku hemmhekk imprezzabbli ġifieri għandek it's not even discovered, explored Hija Marja Madonna ħudu interess, jien li kien għalija biex ma nipperkolax ħajja, naqbad sistema għatrajtu Titanic il-film jitfaw dak isu robot, sa fil-98 mhux issa. Jitfaw isu dak il-robot hemm taħt biex jisplora ma nistax noħolqu xi ħaġa u jgħaddi minn hemm għalmenu nafu x'hemm. Issa jekk hemm jekk m'hemmx mhux problema, imma almenu esplorajtu mhux ma naf xejn. U aktar ma jħaffru żjed jinstab. Come on, Alla ċmen. Nfottu. Għanna, da we're storiku, inti da. We can elevate the value for Malta, ġifieri, għanna f'mod, għanna assist immaġinaħ, Ma nafx, għandikun ġejna rankata l-ewwel post għall-scuba diving xi ħaġa. Ma scuba diving, biss issa scuba diving mbagħad again, Ġermaniż sabu, Ġermaniż interessat ħafna fl-istorja ta' Malta. Anki Hitler kien interessat, l-Nerbe. For sure. Mela għal xeridu għant. Il-remains, il-remains ta' xi ħaġa ta' ċivilizzazzjoni akbar. U l-Ewropa, infatti inti jara, sqallija hemm ċefalu. Fem il-piramida. L-erja ta' ċefalu, dik konnessa ma' Malta, hemmhekk sejħulu Ras Melkart. Ras Melkart kien l-ewwel wieħed il-Poseidon, għax Melkart kien eżekuttajt Chief Priest and King. Melkart sit l-art, ġifieri. Assoċjat ukoll ma' Atlas, Atlas ġifieri kien Poseidon tefa' domain ta' Atlas kien l-ewwel wild tiegħu u tefa' lilu bħala chief, kienu kingdoms differenti. Anyway, ma kienu jgħidu dik l-erja Ras Melkart, kienet ovvjament dik u konnessa meta kienet da biċċa ħaġa waħda. Konnessa b'Malta wkoll, ġifieri l-erja sħiħa mhux ġast fis-Sqallija, tinkludi l-Malta wkoll. U għawdex. Qed tifhem ġifieri. So x'kien il-punt li kont qed ngħid fuq għadi? Eżatt mela inti għandna remains għandna da ta' possibly different civilization u tiġi tiħabis u titfen u tagħmel u għalla. Li semmejtlek l-ewwel dak li jaħsbu li huwa l-missing link bejn il-bniedem u x'ismu li sabu Spanja issa. Iċ-ċansi su, ma għan rrit narax, għaxen għaddi ma rajtux, ġiviri mussa da. U jom minix l-asper tal-għadam laqqas, mind you. Pero ċansi su, ma li għara. Biex inti, to date something, il-carbon dating I sa 50,000 years. More than 50, ejwe għan għamlu 100,000, għalli kunu kaverjajna l-area kolla. Imma ektar minn 50,000, 100,000 sena, more than that is supposition, man. Ima diġu n-nies, millions and millions, or 65 million years. It's not true. It's bullshit. Kifet, minn fejt ġibom daw il-numri, man. You know, happily ever after. Il-missing link, memx missing link, jena għajli. Da suġġet għal-darbora forsi, men. Ne, zgur. Jekk inti aħna kowtan kons ġejna mis-xadini, għalfej waqf il-proċess. Għalfej waqf il-proċess, għalfej ma raġawx ħarġu iktar speċi oħra viċin tagħna mis-xadini, jekk qed ilhom għaddej dawk is-snin għalfej ta' darba. Ma nafx jekk tafx ir-Russi kienu qed jagħmlu programm fejn kienu qed jippruvaw iħalltu l-bniedem ma' xadina biex jagħmlu soldat avvanzat. Super dam. You cannot, man. You cannot, ġifieri. Ismajta fuq Joe Rogan fakkarni fiha. Iwa, naf bianka, naf xettaj. Issa qed idaħlu tħallat il-bniedem mar-robotika, You know, lem da, ma anyway.
Ma ġifieri jien meta jgħidu ġdida inti m'hemm l-ebda speċi, hemm kemm trid biżibilju Adam ta' xadini u primates, biżibilju Adam u remains ta' bnedmin, ġifieri mitfunin probabbilment fl-istess epoka, imma anything in between m'hemm xejn. M'hemm xejn. You know, literalment da Lucy pereżempju, Lucy just wieħed Dutch sab fl-Afrika sab remains ta' ċimpanzi li waqat minn ġosa ġraw mietet. All right? Xi 30 miles down the road sab biċċi ta' skeletal remains ta' bniedem. U għal mela daw, imbirgħalna. Dik kienet ħaġa waħda. Jek tara Lucy mhix kompluta. Naħseb li rajtu jena. Mhix kompluta. Kull m'hemm xi 5% Adam. Qed tifhem? Enti suppost, jekk in-teorija tagħhom hija daqshekk valida, suppost għandek isib biżibilju ta' fis-saffi ta' species in transition, mhux alla off chance, mela jekk ħanimxu bl-evidenza t-nimxien. Jiena għajdli mill-evidenza jew li ma teorija tagħmel iktar sens. Anki di per U I'm not some daw li fissati biex niftehmu għaw li creationists biex niftehmu jien nieħu minn kull imkien. Ħana assorbi, għax inti kif kien jagħmel absorb what's useful, reject what's useless, kif kien jagħmel Bruce Lee. Medical da. Hu minn dak li jagħmel sens, mill-aspetti kollha. U mbagħad għat il-picture. Ma nafx hekk taf b'dak l-iskaletru tal-Iguanosaurus. Iguanodinosaur. L-Iguanosaurus għandu idejh bħal tagħna. Hija ma fim. Le ma eżatt. Letteralment. Aħna anka mal-ħanżir, jekk il-materja prima hija ħaġa. Fimt, il-flesh is flesh, blood is blood, man. Fimt, il-materja prima ta' kull kreazzjoni fid-dinja parti, biex nitkellmu vegetables, vegetation u dal-affarijiet. Il-materja prima bil-fors l-istess ħaġa. We're very close to all-arets. Jew pigs, x'għandu x'jaqsam men. Rajtu il-woliret li għamlu. Le. Dat jagħmlu de-extinction. Qed jerġgħu jippruvaw iġibu il-woli mammat. Rajt. U qabdu ġin li jipproduċi s-suf u ħarġu dal-woliret minnu. Imma ħadmet. Issa l-problema hi li hemm 800 miljun ġin differenti ġo l-infant. Umbat għandek il-ġurdin xi 9,000 ġin differenti. Ġifiri għara l-comparison, huwa ħafna iktar diffiċli biex toħloq l-infant. Milli da, għara, meta provaw ħaltu. Issa, ħaġa li on paper possibly. Il-junu tigra joħroġ lajger. Imma ma jkunx. Ma jistax dik għamilta jena, per eżempju, ħallat l-Alexandrin ma ringnek biex noħroq kulur. Fim biex noħroġu per eżempju blu. They cannot procreate. Bat ma jkunx. Imma le, hemm ċans ta' 3% jistaw jkunu l-Alexandrin. Alright. Ġifiri, jekk ikollok 100 minnhom jaf ikunu jistaw joħorġu blu jew isfar jew hekk. Strictly spija ħat telab maħħa, natura fem. Għara, adaptation nemmen bija li ovvjament il-ġil, għara, jekk inti tieħu per eżempju il-dinosaurs fil-level of oxygen li għanna ħna l-lum ma jiexux, imutu. Imutu, jiva. Dragonfly li sabu ġifiri fossilizzata jiprofa jtir, l-lum ma jitirx. Bekk ċkien u dal-affarijiet, ġiviri, provaw xentifikament, ġiviri, don't take my word for it. Ma jtirx, literalment ma jtirx, ġiviri, da xismu. Mela, allura, għed nitkellmu fuq dinja li kienet ħafna aktar lax, kien iktar vegetation, l-oxygen level huwa kien ħafna għola, literalment jekk inti l-lum id-dum ġumma, jekk inti ksirt idejk, jekk l-lum id-dum ġumma biex tfiq, probabilment dak iż-żmien f'ġurnata tnejn kont tfiq. Xtant kien rich, allora kollox abbondanti. Kollox kbir. Eżatt, kollox fuq dimensjoni u kien jibnu b'dak il-kobor, inti t-realizza men il-piramida, kull fucking briksa, kull blokka franka li hemm. Tiswa daqs. Xi 5 tonnellata nsej kemm. Żiggi men, għandek Nara eżatt tara x'issa kelli n-numru eżatt ġo moħħi għatawek u s-safdaqqa waħda da. Imma qed nitkellmu miljon
million of ton, ġifieri, mhux. Minux bdejt nara teorija ta' wieħed li studja daw l-UFOs u l-alieni u l-affarijiet oħra u beda jgħid li jista' kien hemm xi insett intelligenti li evolva. Fimt? U tant kemm evolva li kien intelligenti u qabad jagħmel teknoloġija dak iż-żmien. Hija naqa' farfetched, imma tinsix ara kemm għadda żmien. Ara, titara l-ewwel bniedem li kiteb the first writer, historian writer, whatever you want to call him, kien Thoth, the god Thoth, ħassibu fl-Eġittu. Issa ħatkun ironikament kien hemm tnej. Wieħed li ġara li kien jeżisti qabel ma kien hemm l-kriżi kataklizmika, ġifieri li kien wara. L-ieħor ta' wara, Thoth ta' wara, interpreta x'kienet jgħid l-ieħor. L-notes biex niftehmu jikebtu, ma l-ewwel wieħed ivvinta tlet ittri biex għalef tawla mek. L-ewwel tlet ittri fid-dinja kollha ġifieri. U għallima lill-Griegi. Mbagħad minn hemmhekk ġifieri bdew jiżvolġu l-ittri u l-alfabet kien l-alfabet Feniċu propja. Dimma d-dinja kollha mhux qed ngħidu it was the first original language. Qed tifhem? Meta aħna. Allura kif qed tgħid inti il-Bibja aħna rridu nimxu skont il-coin Greek, mhux skont dak li sabu fid-Dead Sea. U xek. Ngħidlek men. Għaxa, da, doktora ma nafx jekk segwejtux batlek il-lejn. Ejwa, ma mhux Naffakjat, ara, jien nisma' kull tip ta' individwu, ġifieri, ma l-ebda preġudizzju. Jekk kien hemm da serial killer, men għandna autistic, ma jimpressjonani. Kien hemm serial killer qatt nisimgħu. Charles Manson nisimgħu, fis-sens nara x'inhu, kulħadd nara x'inhu jgħid. Ma għandu ċertu affarijiet. I guess I try to isnirid nissapporti għax jien jiġi bniedem, I try to cheech and chong. Fimt, imma cheech and chong imma intellectual. Rajta jibsa biex niprofa nisimaw, man. Too cool for school, man, take it easy, ġiviri. I guess nispera jemma I don't come across ekk ġiviri, għax bnidam modest ħafna ġiviri. Imma minni, I guess I wanna delve into what he's trying to say, ġiviri, mux ma narax għalix li. Imma, anyway, xkienet il-mistoqsija, sorry, man, qabel da. Li il-klim kollu tal-ittri. Is-sinti tittara, the evolution of thought and ideas, emmekiwa, minn fejn beda kollox l-invenzjonijiet ta' kollox. Per eżempju, inti l-ewwel wieħed li huwa kien ħassibu bħala Hypsoranius u Memrummus, jgħid fil-tekst Feniċi. Memrummus, sambat nidħlu xi fisser eżattu dal-affarijiet, kien l-ewwel wieħed li skopra the invention of fire. At some point ma kienx hawn nar fid-dinja, jew għalmenu l-fakultà ta' da. Da kien hemm storm kbira, ġifieri, ra bir-riħ li kien hemm is-siġaret iħokkom ma' xulxin u ħannar ħadet għandna dak kollu. Biex salva qabad log marġa l-ilma, telaq ġol ilma bil-log u beda josserva ġifieri l-alla kif ġara da kollu. So he was the first man that ventured into sea and the first man that invented fire. Għax mbagħad beda jekk inħokk il-sticks ma' xulxin ħanqabbad in-nar. U għamel two pillars. He was also the first inventor of an altar. Jew what predated the altar. Kien hemm two, if you like, totem poles. Kien hemm ġiex poles. One dedicated to wind and the other dedicated to fire. Ġifieri. Pillar of fire, pillar of wind. Vintom uħda. Mbagħad jekk inti tara altar, l vinta daw, mbagħad ta' waraħ ħolqu l-biċċa ta' fuq. Mbagħad vintaw is-sagrifiċċju ta' fuq. Fimt? Għax dik wkoll kien inventor, he used to kien hunter u fisherman fl-istess ħin da, and l-annimali li kien jaqbad, ġifieri għall-ikel, he used to skin them u juża l-ġil tagħhom bħala clothing. Allura vvinta anke il-clothes. U dak kien il-kbir biex niftehmu. U mbagħad kien hemm xi ħadd li the kingship ovvjament imbagħad ġie warah.
biex niftehom, u vvintaw iktar affarijiet. U minn ħaġa bdew jivvintaw għall-oħra, jgħidlek jiġifieri għandek il-Tex Fenici magnificent. Dak ivvinta dik ivvinta l-oħrajn. Ma nafx jekk rajt il-film Year One. Għal-kemm huwa umoristiku, jagħti l-ispjegazzjoni, men. Year One ta' x'ismu. Ta' Jack Black jaqgħu. Ta' Jack Black. Imma jagħti l-ispjegazzjoni b'mod umoristiku. Ejwa. Imma jisu taf x'hemm viċin li qed ngħidlek 10,000 BC, men. Tajjeb dak tal-klip tal-Wolf. Le. Mux tal-Wolf? Le, kuna Saber to Tiger fih. Tal-Wolf mela. Tal-Wolf, madonna. Dak kollu Wolf miegħu jibda għax teorija li bniedem kompla peress li kienu hunter-gatherers. Dak li għal-isfel u jiġi fuq il-loġġa. Xejn jaqa'. Naħseb inti tajt għal-Alfa tal-Wolf. Alfa, għandek raġun. Le, 10,000 irrid naraħ. 10,000 BC, men. Ejwa, rrid naraħ dak. Dak jgħat viċin għal-li jgħat najdu ġiviri. Other than that, id-dinja da, you can imagine speċi ta' game, Lord of the Rings type setting, ġiviri, tibtaniż differenti. L-orks, il-nafil kien isom l-orks. Jekk, taf kif kienu, għanna mux jidru bħall-orks, fġiħ il-Madonna biex għanna xaħat. Fimt? Imma, unbat kellek il-nani, unbat kellek daw kienem dak differenti, allora ħassib nies ta' kapacità differenti ġivi u da. Inti kontet li l-bniedem maħluq biex ikun ġo tribes zar u mux kif edin, insejt minn qalli, nafx inti, asnaf minn qalli, Madonna. We touched on that subject, ġifiri mux we touched on that subject. Ġifiri jisong xorta tribes kienu jkunu. Yes, for sure. Ma bat inti ovvjament għet najdu da tant għara, jek tara għal-Platun, per eżempju, Plato, u minn fej ġab l-informazzjoni Plato qablu li kien Solon, u Solon li ġabu mill-Eġizzjani. Minn Babilonia. U żgur, mela, ma l-Eġizzjani kellhom the most accurate depiction, ġiviri writings, the priests of Amon. Dak li semmi Dr. Amon. Waħħaġ uħada minn hemm, imma Amon ġej mill. U għetlek jien meta bdejt tgħidli, għetlek da għalla kif jitkellem Dr. Amon l-istess ħaġa. Għad ma smajtu qabel. U inti morta għalla waħda. We're still, yes. Ġifieri you're aligned ma l-istess ħaġa. U dejjem jgħid għax huma kienu jagħmlu id-death inducers li ġifieri jersqu viċin il-mewt. Biex jesperjenzaw xem wara. Kombat inti għandek Egyptian Book of the Dead. The Tibetan Book of the Dead, you know. Ma ironikament tissemmija, aħna nużaw il-kelma Om is the mother, Om. Fil-tempi li ngħidlek, kienu kun hemm da chant pa' Tibetan monks, Om. Rriti meta tinżel biex tagħmel ir-ritwal, dak li ħad tisma'. Biex ovvjament imbagħad yes, and you're in a trance state. Ħabba naħseb għax ikunu ġo post akustiku biżejjed. Men, ħalsa flin, 1 megahertz, men. Preċiż. Kif kienu jafuhom dal-affarijiet, men. Ħad tiġi tajli, u da ħanajlek l-argument tal-evoluzzjonisti waqa' meta kemm ilu nstab mhux bista, ma kemm ilu nstab Gobekli Tepe. Kif instab Gobekli Tepe, by the way, kull ma hu discovered 10%. Il-bniedem li sabu tnejn bih, man. U batuħi xejjer u da, għanna fil-94 instab. Għanna beda jisib, u għandek emmek, tista tajt l-istoria ta' kollax ta' ġara miktuba. Għal u d-dem, u neħħa u d-dem, u tempju. Issa, ma ġakom li tempju jetaw, tempju merre u sabu tempju uħara u għek. Miħor, mela. Ġifri 3 tempji. Mela. Fej xurxin. Mela. U dejjem konċentrataw fil-Mediterran, jestendi ta' mabnadi oħra, ovvjament. Imma dejjem konċentrataw il-hotspot dejjem kienet, and we are spot in the middle. U hawnhekk bekk speċjali. Meta l-Ispanjoli marru il-Patagonia. All right. Kienu ġa sabu l-patata, Mela. Issa mhuwiex native il-patata mhijiex native temmek, eżatt. Allora kif il-lost jista' jkun xi ħadd skopra l-Amerika qabel. Żgur. Enti jekk tara id-darba li mis nipprova nġib l-images. Mela għandek dak li nstabu f'Talmajans u f'dawk tas-Sumerija l-istess men. The Bird God, per eżempju, the Bird God bil-bajda u biex niftehom, the Bird God bil-bajda fideh u bil-isu handbag. Għandek fl-Eġittu, l-istess ħaġa, u għandek l-istess ħaġa għannaw, South America. Kif?
Mux ovvjament, mux mill-istess da, kif bdejt narek l-ewwel tal-McDonald's. Dak rajt naqa fuq il-xismu l-handbag. Il-handbag hemm 3 signifikati għalih, għax 3 tipi ta' handbags hemm differenti. Hemm wieħed jgħidu li kienu jirrappreżenta is-sunset u l-orizzont. U mbagħad għandek liħor li qed jgħidu jaħsbu li kien xi breathing apparatus u liħor xi mezz ta' komunikazzjoni. Ġifiri, ma nafx li ma waħda. Musta merix kien ta' ġifiri, ma fattu għalli li il-depiction tiegħu kien whatever significance, imma dejjem jetem. U l-bajda huwa dak li naraw illum bħala UFOs, palissa ma nafx jekk segwi tal-UFOs ta' Jake Barber, da li ġabru l-bajda l-UFO. UFO forma ta' bajda, alla. Mela, issa da ħareġ jgħid ġifieri li da kien xogħlu jmur bil-helikopter u jiġbor il-UFOs li jaqgħu. Okay. Fim? U da saraq xi filmat minn fuq il-helikopter stess u jidher li jiġbed bajda. Sa jiena l-kollega Gejt Allul, ġifieri prova jagħmel kalkolazzjoni tal-ħabel u għalli vjera ta' għalli meta tara il-ħabel minn ġo kamra xuk fotografu kien. Għalli hemm tagħmel sens għalli li kienet 20 bid il-bajda. U hemm diversi records ta' fejn waqgħu daw il-bajt. Alla. Ifhimni ara men, f'da suġġett ma nifhimx. Ġifieri mhux se ngħidlek kif għadlek ma tintqara darba. Mhux ma jinteressanix. Kelli l-X Factor, kien da X Factor Area 51 dal-affarijiet ġifieri dana. Però mhux neċessarjament nara konnessjoni bejniethom. Fimt? Ġifieri, ma again, jina minix. Xaħġa t-tiġri, xaħġa UFOs jeżistu żgur issa we're past that. Ejwa, rajt jina, ara, mussa, miex dak it-tip. X'inhu ma nafux? X'inhu ma nafux, u ġifieri ma jina, nġbet naħa fuq dal-affarijiet, fejn konċert ngħidlek isma' fuq dak naf ċert hekk u hekk. Fejn ngħidlek ma nafx nipprova ngħidlek isma' ma nafx minix eżatt da. U jinteressani huwa suġġett waj, what's behind it. So to speak, man, mux problema nesploraħ bil-qalb kollha. Jistimula ċertu interess ukoll. Però kif qed ngħidu jiena aktar il-konsistenza tas-simbolizmu qiegħed dejjem l-istess. Qed tifhem minn da, u meta s-suppost l-scholars tagħna jgħiduk le ma jistax ikun Iwa man, kemm il-Madonna if it quacks like a duck, walks like a duck, talks like a duck, chances are it's a fucking duck, man. Skopri xi ħaġa oħra, eżempju, l-ewwel hemm xi professur li jgħallem għall-arkeoloġi u l-ewwel ħaġa li jgħidulhom iddaħlux l-aljeni mal-arkeoloġija. U dan l-affarijiet. Alright, tagħmel sens imma hemm ċertu affarijiet li huma vera fucking strambi. Alright, ma ħa ngħidlek biex xogħol dawn, mela. X'qed tifhem inti biha tal-aliens? Mhux neċessarjament x'qed tifhem biha jien. Inti għandek vast amount of knowledge fuqha u għandek ċertu research u ċertu ammont ta' informazzjoni li inti meta tajda qed tipproċessa f'dak il-mod. Meta inti taqbad your average Joe, so to speak, man, da. Forsi taf titilfu għax kif jista' jkun mhux qalijiet ngħidlek issa, for the average person jgħidlek ma jistax ikun, jew bniedem li beċċuni bla kollox. Either or Jena dejjem nifhimha jena nżommu kollox fuq il-mejda. Eżatt. Mbagħad naraw minn hemm mela le isma' tant hemm affarijiet unexplored, man, tant hemm dimensjonijiet li tkun arroganti biex tajt taqbad da isma' I know it all and the rest can fuck off, ha. So użajt klim baxx. You know, ġifieri inti dejjem jiena naqbad dejjem biċċa men. U ngħid mela x'inhu s-suġġett li qed nipprova niskopri fuq u I delve into it. Mbagħad minn hemmhekk nibda nagħmel il-processing tiegħi, ġifieri, minn dik is-sistema li naħdem f'kollox. And I'm not in love with my theories, ġifieri, ma jiena qatt teorija ma teorija, mbagħad bdejt nara xi jagħmel sens, lew ma bdejt fil-verità bl-evidenza. Għax l-ikbar pastażata li s-suppa spiegazzjoni li għadu fuq l-istorja ta' Malta, you know, u mentri di, it's not really research at all, man, you know, di għamet tin istess crap. You know, tin il-realtà, tin il-verità. Mela, qabel ma nagħlqu Clint, aħna nerġgħu nagħmlu iktar minn daw. Nesploraw dak kollu li tkellimna fuq illum, jiġifieri nitlu iktar fid-dettall naqra. Però ħad gost men, nitsajfnijak vera bnidem bravo men, tad dolori. Però li jmiss, nishtiq nibdew eżempju fuq suġġetti bħal jinnaf
nesploraw tarġa l-istorja men. Għax vera fucking interessanti. U kif ukoll nixtieq nlaqak ma' Kevin Falzon. Bil-qalb kollha, wajna. Naf li tafu xulxin imma. Issa dak sirt naf bih kombinazzjoni għax Kevin għandu teorija tal-ostja. Iwa, le ma mux bekse. Dak għandha bibtija skultur Sergio, nsalliblu minn hawnhekk. Tal-Birkirkara. Sergio Gawċi tal-Birkirkara. Ejwa, tal-ostja. U dak għatlu smatlu mill-li pjaċira mill-li replika tal-elongated skull. U għamilli masterpiece ta' ġiviri, imma bil-forsa biex jaħda, għamilli kbira ħafna. U tqila biex iġġorra, ma sax bat nġibaw, men. Għax għasri tinfotti għaj naf, jinnaw ta' għaj, u xaħġa, jinnaw verra dal-qalbi ġivi, għamilli li jazat, bellezza. Nġib ritrat taħkax. Fim? U darba minna t-nitkellem, għalli jisma, għalli inti għat smajt biħ Kevin, għattu kizmin, għadni li għamatlu għalli li. Għalli għandi dal-ktib ti għawjen, għalli xi darba speċi ta' da. Tluiwa, mux xorta, jen da, ma għakx li ġejna cross. U batint, għajna kifet najdek fxie anti-Covid protests. Ma tkellimna għek briefly ġiviri u da, u semmu zanna ġiviri. Għakom għaxankom teoriji simili l-emmolaw, per esempio Kevin jemmen li ma kienx hemm baħar, nidem seta' jaqsam fil-Mediterran. Iktar x'kien ħaġa kif qed ngħidu kien ara. Magri għajdlek l-artijiet kienu mqabdin ma' xulxin. You know, bażikament stajt mur kullum kien. Kollox connected. Fimt connected, imma xorta kien hemm baħar. Kullum kien hemm element ta' ilma jew baħar, fimt minn hemm ġejjin il-fisherman clans u l-shipbuilding clans, qed tifhem ġifieri u dana. Da mbagħad nidħlu fuq f'kull clan differenti. Ara Magri niżilhom. Kellek l-ewwel tnejn Knizzi u Sajjed. 2 into 1. Knizzi konz. Taf x'inhu? Fimt? U Sajjed, ma huwa mażda Hunter. Imma Hunter kif naraw biex niftehmu trapper. U da l-Sajjed huwa Sajjed, ġifieri da. U mbagħad hu kellu l-offspring. Minnaħa mbagħad għandek Bin Lart li issa ngħidlek eżatt kif ħanġiblek kollox kif dax nitfixkru u li mallem jiġi transfert bħala artisan. Artisan ġifieri, you know, crafts. U daw l-affarijiet dana. U mbagħad kellek is-saffi Bin Lart li jaħdem l-art. Imma mhux biss għax it could also be reflected da ħanatu l-art. Astja, jħsib ta' Bin Lart li he was the appointed one, so to speak, Bin Lart, you know, he's the son of the area, so to speak, biex namlu f'kliem tal-lum. Astja, ġifieri mhux li jaħdem l-art. Mhux jista' jkun ukoll. Għax ma kellix biss sinifikat wieħed biss. ċertu kliem ifhem. Għattifem ġivir kienem ħafna saffi fija, u għam xtomot. Interessantissimo, ħafna interessanti. Grazzi Clint, mela. Thank you tal-istadina, ovvjament. Ringrazzi s-semmija. L-istess, iwa. Nsemmikom mela unek. Smajtuna. Għal-darba smajtu nitkajfu xaġa mux għanna politika. Darba ħra we dish the EU shit, ma anyway. Thank you, Afna. Grazie. Thank you very much. Narakom, guys.